Jiena ltqajt ma' Vinu ta' Sphinx. U jiena qedlu Vinu, jiena dairy intolerant, u qedlu li jiena mort vegan fest biex induq il-pastizzi tal-irkotta vegan ta' Sphinx li l-lonċjaw. Vera, nimmissja il-pastizzi tal-irkotta, inni 10 snin ma nikol il-pastizzi tal-irkotta u tal-biki kemm vera nimmissjom. Mort tal-dik biss jiena u vera bżajt li nkun diżappuntata. Minnu dairy intolerant jifhimnija u taf kemm il-darba tipprova xi ħaġa li huwa replacement u tipprova jkun xi ħaġa l-istess stoma ta' fejn ma rridx nittama li ħadd tkun tajba. Allura mort qed ħanipprova. Mort u provajta u qed ngħidlek malli doqta b'Kate. Qatt ma doqt xi ħaġa vegan li għandha toma ta' xi ħaġa li hija normali bil-ġobon. Jiena ħsibt li kien fiha l-ġobon. X'imbagħad mort fl-istend u tara isma' inti ċerta. Għajt le, żgur bit-tofu. Oh my god. Jiena qed din l-istorja lil Vinu għax iltqajt miegħu qedlu proset, qedlu qatt ma sibt prodott li għandu l-istess toma tal-ġobon. Għalli ħanejlek x'nagħmel, ħanġiblek kaxxa trid. ħanġiblek kaxxa! Wow! Allura ġabli kaxxa! Vegan tal-irkotta biex nkun dim tal-friża. Ġifieri jien nista' mmur nsejjer d-dar vera looking forward biex nsejjer d-dar. U nixtieq li nerġa' nikol pastis tal-irkotta li mhux tal-irkotta, ma toma tal-irkotta. Eżatt, ġifieri. Jien qed ngħidlek li eżatt. U ħafna nies jgħidu kif jista' jkun. Hemm minni l-istess toma ta' pastizz tal-irkotta normali. Ma nistax nenfasizzah iżjed. Ma stajtx nemmen. Jiġifieri, tried and tested, jekk inti dairy intolerant bħali, sa fl-aħħar għandna xi ħaġa normali. Dik qablet. Anke meta ma nkantax għandi r-rima. Thank you ħafna Vinu ta' Sphinx li tajtni dik il-kaxxa, vera apprezza ma stennejtix minn għandek. Ġifieri, out of nowhere hekk u tara how nice. So thank you very much. Jekk intom provajtuha il-vegan pastizzi jgħiduli fil-kummenti xi ħsibtu intom, forsi ma jkollkomx l-istess opinjoni, imma fl-opinjoni tiegħi vera emozzjonatni. Kemm nimmissja il-ġobon. Imma m'hemmx tagħmel. Jekk ma tistax tiklu, ma laqas għandna issa fl-aħħar alternattivi. Sert imur id-dar u qed insajjarhom. Oh my god. Taf kemm jien eċitata. Until next time.